Fl-2021 Malta irreġistrat l-inqas emissjonijiet minn fost l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li Malta għandha rata ta' 7.5 tunnellati għal kull persuna impjegata. Iċ-ċifri ta' pajjiżna huma ferm inqas minn dawk tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea hekk kif il-medja Ewropea kienet ta' kważi 14 il-tunnellata għal kull impjegat. Minn din l-istatistika ħareġ ukoll li l-akbar pajjiżi li reġistraw emissjonijiet kienu l-Irlanda, il-Polonja u d-Danimarka, propjament minħabba s-sistema tal-agrikoltura tagħhom u l-provvista tal-enerġija. Dawn iċ-ċifri juru l-effettività tal-politika tal-Gvern Malti li jieħu lil pajjiżna lejn aktar enerġija rinnovabbli u anke bi proġett rinnovabbli il barra mill-kosta Maltija li tuża elementi naturali bħar riħ.